il-kelmiet sbieħ tal-innu tal-bidu. Ejjew niftħu qalbna tassew. Ħalli l-kelma tal-mulej tinżel fina u tatina l-ħajja. Fiduċjusi għalhekk fl-imħabba ta' Alla, ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej, kun jent li tmexxi l-qlub tagħna għax mingħajrek ma nistgħux noġbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu u Alla għal dejjem ta' dejjem. Għali mill-ktieb tal-profeta Ġeremija, il-mulej arrafni u jinsirt naf, inti urejtni l-emejjel tagħhom u jien bħal ħaruf ġwejjed meħud għal-qatla ma kontx naf li kienu qed inassu kontrija u jgħidu ħanloqtlu s-siġra bil-frott tagħha inkaċtuh mill-art tal-ħajjin u ismu ma jiftakruhx aktar. Int mulej tal-eżerċti imħallef ġust li tifli l-qalb u l-moħħ, ħallini nara il-vendetta tiegħek minnhom għaliex fidejk irħejt il-kawża tiegħi. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien, mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi, mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi, mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi, salvani minn kull min iħabbatni u iħlisni li ma jaħtfunix bħal il-jun u kattawni u ma jkunx hemm min jeħlisni flimkien, mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi. Għamel ħaq minni mulej skont is-sewwa tiegħi u skont it-tjubija li hemm fija. Ħajjintem il-ħażen tal-ħżiena u jitwettak il-bniedem sewwa. Int li tarbel il-moħħ u l-qalb, int Alla ġust flimkien, mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi. It-tarka tiegħi u Alla li salva il-minu qalbu safja, Alla u mħallef ġust, Alla li dejjem jitħallas mill-ħażen flimkien, mulej Alla tiegħi fik il-ken tiegħi. Jekk jġobkom inkumu bil-wieqfa, glorja u tifħir lilek Kristu, glorja u tifħir lilek Kristu. Ħen dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira, jożżuha u jagħmlu l-frott billi iżommu sħeħ. Glorja u tifħir Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien meta xi ħut min-nies semgħu kliem Ġesu qalu tassew dan hu profeta. Oħrajn qalu dan hu il-Messija. Iżda xi ħut qalu mela il-Messija għandu jiġi mill-Galilea. Ma tgħidx l-Iskrittura li il-Messija għandu jiġi min-nisel ta' David u minn Betlehem ir-raħal minn fejn kien David? Hekk in-nies ma qablux bejniethom minħabba fih. Xi ħut minnhom riedu jaqbduh, iżda ħadd ma qed idejh fuqu. Il-għases reġgħu lura għand il-qassisin il-kbar u l-Fariżej u dawn qalulhom dan kif ma ġibtuhx magħkom. Il-għases qalulhom qatt ħadd ma tkellem bħalu dan il-bniedem. Qabżu l-Fariżej u qalulhom intom ukoll tqarraqtu. Hemm xi ħadd mill-kapijiet u l-Fariżej li jemmen fih. Imma dawn x'qabda nies misħuta li l-liġi ma jafuhiex. Wieħed minnhom jismu Nikodemu
dak li qabel kien maran Ġesu qabeż u qalilhom. Jaqgħu l-liġi tagħna tikkundanna lil xi ħadd qabel ma tisma' lilu stess ħalli tkun taf x'inhu jagħmel. U huma qalulu: m'intix int ukoll mill-Galilija hux? Fittex fl-Iskrittura ħalli tara li jebda profeta ma jqum mill-Galilija. U wieħed telqu lejn djarhom. Il-kelma tal-mulej. Iċ-ċavetta l-muftieħ li jenna nifmu dan il-qari kif dejjem ngħid huma l-kelmiet tas-salm. Lil-kol kemm aħna rripetejna dalgħodu flimkien. Mulej, Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi. Il-Vanġelu però jippreżentalna xi ħaġa totalment il-kontra. Jippreżentalna id-gerfejx qalb il-poplu, qalb il-Fariżej fuq dawn in-nies li għax ma jilqgħux il-kelma ta' Ġesu huma mfixkla. Anzi, Ġesu kliemu il-predikazzjoni tiegħu issir tfixkila għalihom. U għalhekk il-mistoqsija għalija u għalik għandha tkun imma jien x'għandi nagħmel biex ma nitfixkilx? Imma jien kif għandi nsejb il-ken tiegħi falla? U b'mod profetiku għaliex anke l-Evanġelista Ġwanni fil-kelmiet li huwa jikteb fil-Vanġelu tiegħu huwa ferm profond u taħt frażi qed iwassal messaġġ ieħor kif jagħlaq il-Vanġelu tal-lum. Il-Fariżej jattakkaw lil min? Lil Nikodemu. Li mingħajr ma kienu jafu Nikodemu kien bniedem li jfittex il-verità. Fatti Ġwanni stess jgħidilna kif Nikodemu kien imur bil-lejl biex jiltaqa' ma' Kristu u jisma' il-kelma tiegħu. U l-Fariżej lil Nikodemu jattakkaw billi jgħidulu fittex fl-Iskrittura. Hawnhekk din jiena nixtieq il-Knisja Eżies f'dan ir-randan li issa kważi wasal biex jintemm. Qegħdin fl-aħħar ftejt, fl-aħħar ġimgħat. Ma xebetx tirrepetilna din il-frażi. Trid tintebaħ, trid issib il-ken, trid tħoss il-paċi ta' Kristu f'qalbek. Fittex fl-Iskrittura. Ħafna drabi aħna nisbaljaw fit-tfittxija tagħna. Għax jiena nemmen verament li f'kull qalb ta' kull wieħed u waħda minna hemm dan l-aġġ kbir tagħna għal Kristu. Il-kol kemm aħna bħas-salmista aħna rridu nsibu il-ken tagħna fih. Il-kol kemm aħna bħas-salmista aħna lill-Alla qed ngħidulu ħabbibni miegħek, eħlisni mill-inkwiet, tħallix min jaħkimni. Il-mistoqsija hija waħda. Fejn qiegħed infittex il-wiċċ għad-dis ta' Alla? Sant'Ustin meta jsib din il-paċi u jsib il-ken tiegħu fi Kristu, imur jikteb f'waħda mit-talbiet sbieħ tiegħu u jgħidlu lill-Alla
fittixtek kullimkien, fittixtek il-barra minni u ma sibtiekx u ma ndbaħċ li inti kon daqsek qrib tiegħi. Ħabbejtek tard wisq. Ħadkun dejn it-talba tagħna. Ejjew nitolbuh il-mulej biex aħna jkollna il-kuraġġ li nieħdu fidejna bis-serjetà l-Iskrittura mqazza, il-kelma ta' Ġesu. U ma noqogħdux impoġġu 1000 mistoqsija u dubju, imma nilqawha kif tassewwi, għax il-kelma ta' Ġesu mhijiex kelma ta' bniedem, iżda hija kelma ta' Alla li tagħti l-ħajja lil kull bniedem. Ħuti Eżies, aħna ġejna mifdija bil-qawwa tad-demm ta' Kristu. Ejjew nitolbuh u b'fiduċja sħiħa ngħidulu, ħen mulej għall poplu tiegħek, ħen mulej għall poplu tiegħek. Għall-insara li għadhom jiġu persegwitati u diskriminati minħabba l-fidi tagħhom fik, nitolbu. Għal min jaqdi lis-soċjetà fil-ħidma politika bħala mħallef, maġistrat, pulizija, ħalli jifhem ir-responsabbiltà kbira tiegħu biex isib kollaborazzjoni ma' kull ċittadin, nitolbu. Għal morda fl-isptarijiet u fil-familji tagħna, għal familjari daw kollha li jduru bihom biex huma wkoll bil-preżenza tagħhom jgħinu lil ħutna morda u jikbru fil-faraġ, fil-fidej u fit-tama, nitolbu. Għalina il-koll biex ma nwebsux qalbna għal-kelma tiegħek. Ma ħatkun il-kelma tiegħek il-pedament li fuqu nibnu il-ħajja tagħna, nitolbu. Mulej Alla tagħna inti l-ken qawwi tagħna, salvana u ħlisna minn kull tfixkil, mexxina int fit-triq tas-salvazzjoni. Bi Kristu Siedna. Hennalina mulej, hennalina, hennalina mulej, hennalina. Lek mulej nollu nubna ismana, għalix fiki tamajna finnik hennalina mulej, hennalina. So benin midnu mietali moddi, nitolbuk trotti l-mafra tal-ħsara. Hennalina mulej, hennalina. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom kun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' bisliem l-offerti tagħna mulej u ġija l-rieda tagħna tilqa' r-rieda tiegħek ukoll jekk ma tridx toqgħod għalik. Bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq, nizzu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr.
Inti ritna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb, ħalli jekk aħna l-midinbejn indraznu fina drawwiet ħżiena u ngħinu lil ħutna li huma fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja blat tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Għaddejs. Osanna fl-ola t-smewiet, mbirek minn ġej f'isem il-mulej. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirrajħ bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jxirrit għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana u nqudiemek biex naqduk. Mitċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seqħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mar-Raġel ġust tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrij, żdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf ta' Alla. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnubijiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Gesù tiegħi rasek l-Aziza min jigizlek dak ix-xew kienu l-ħafna dnubi tiegħi Gesù tajjeb ħafer Gesù tiegħi min kellu l-ħila jerfa' idu fuq ħaddejn kienu l-ħafna dnubi tiegħi Gesù tajjeb ħafer
Nitolbu. Atina l-grazzja mulej li jis-sagramenti tijek inatfuna li bil-ħidma tagħhom fina insiru noġbuk bi Kristu Siedna. Xtieq nagħmilkom żewġ avviżi. L-ewwel wieħed dalodu minn dalodu fil-11 fil-Mużew id-Dar ta' Karnigrima qiegħda tinfetaħ wirja ta' arti reliġjuża. Hekk min jakkwista xi wieħed minn dawk il-kwadri ikun qiegħed jgħin ukoll biex tinżamm din id-dar għażiża ta' Karmela Grima li biex iżomm mużew miftuħ bil-ħaddiema u b'kollox post antik tibqa' tieħu ħsiebu l-ispejjeż mhumiex żgħar. U għalhekk meta takkwistaw xi pittura tkunu qegħdin tgħinu lis-santwarju. Bad avviż aktar importanti huwa proprju li għada il-5 Ħadd tar-Randan inħeġġiġkom biex ninaqdu mal-isqof tagħna Anton fil-4:30 hawnhekk fuq it-Suntier biex miegħu nimxu u nimmeditaw il-Via Sagra tul il-għolja ta' Ammar. Biex bekk din il-meditazzjoni iddaħħalna l-koll flimkien bħala djoċesi biex imbagħad ngħixu il-ġimgħat qaddisa li twassalna għal qawwa tagħha fit-tridu tal-Għid. Għalhekk inħeġġiġkom biex għada niġu l-koll nieħdu sehem hawnhekk f'din il-meditazzjoni li tibda minn fuq it-Suntier sa fuq il-għolja ta' Ammar. Nixtieq pubblikament nirringrazzja l-diversi persuni volontiera li matul dawn l-aħħar ġimgħat sa'at twal ħadmu biex inbnew ħitan tas-sejjieħ li twaqqgħu, tranġati triq, tħawlu anke il-wart u l-fjura mal-istazzjonijiet u sar ħafna tindif u ħafna xogħol b'ħafna sagrifiċċji. Pubblikament ukoll nixtieq u apprezzajt ħafna saħansitra komunità ta' insara Indjani li joqogħdu Malta ġew u taw anke ix-xogħol tagħhom b'mod volontarju. Dan jekk xi ħaġa sabiħa nħeġġiġkom biex anke dan il-post ta' għażiż li huwa post tat-talb nieħdu ħsiebu. Jekk taraw min jagħmel xi atti vandali, ikkorreġuh. Jekk taraw min qed iħammeġ, iġbdulu l-attenzjoni. Kemm hu sabiħ li nieħdu ħsieb anke in-natura, għax in-natura nfisha tlaqqana ma' Alla. Għalhekk inħeġġiġkom biex dan il-post nieħdu ħsiebu. Mhuwiex ta' tapinu jew tar-rettur, imma huwa ta' kull wieħed u waħda minn. Ejjew inkunu nies edukati li nafu nieħdu ħsieb dawn il-postijiet eżjes. Għalhekk mill-ġdid inħeġġiġkom biex niltaqgħu għada fl-4:30 ta' filgħaxija biex flimkien nimxu it-triq tas-salib mal-isqof tagħna. Il-qudiesa tal-5 ta' filgħaxija fis-Santwarju ta' Pinu sintendi ma ssirx għaliex f'dawk il-ħinijiet tkun qiegħda ssir il-Via Sagra. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' Pinu infirxet id-dija li tixet imħabetek u metana Marija. Ave, Ave